Lodwa tajba, illum it-31 ta' Marzu, Festa Nazzjonali ta' Jum il-Ħelsien. Nilqakom għal din il-quddisa fil-5 ġimgħa ta' Randan li ser titmexxa mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum qegħdin nitolbu għal dawk kollha li b'sagrifiċċju ħallew djarhom u qed jgħixu l-bogħod mill-qraba tagħhom biex jagħtu servizz fiċ-ċirkustanzi preżenti. U nirringrazzjaw lil Alla għal tant persuni ġenerużi li qed joffru postijiet fejn tobba, infermiera u oħrajn jgħixu b'mod sigur. Nitolbu flimkien mal-Isqof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nirringrazzjaw il-mulej li aħna qegħdin hawnhekk niċċelebraw l-Ewkaristija. Nitolbu l-mulej biex ikun dejjem magħna, iħarisna u jgħinna biex f'ħajjitna nfittxu dak li jogħġob lilu li nagħmlu r-rida tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li ridt mutalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla għeda ir-rieda tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba fil-għadd. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib ta' Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu miħdejn il-muntanja Ħor ma' triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Qala tellajtuna mill-Eġittu biex imutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u waqqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u beda jikdimhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu: Dnibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob il-mulej ħajwara bis-srib minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu u l-poplu kellem il-Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronż u warbu laħma stendard u kull min jingideb u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel is-serb tal-bronż u warbu laħma stendard u ġara li kull min kien jigdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronż u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Mulej isma' t-talba tiegħi. Mulej isma' t-talba tiegħi, ħatasal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi. Ressaq widintek lejja, meta nsejjaħlek fwittex weġibni. Ngħidu flimkien. Ħajkolkom il-ġnus il-biża ta' ismek, mulej, u slaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher bis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin, ma jistmelx it-talb tagħhom. Ngħidu flimkien. Jinkiteb dan in-nisel li għad jiġi u poplu ġdida tifaħħar il-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jikseb il-krib tal-ilsiera biex jeħles lil dawk li huma għall-mewt. Ngħidu flimkien.
Glorja u tifħil lilek Kristu. Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla, il-bidwi u l-Kristu. Min isib lilu jkollu l-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħil. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena immur u intom ma tfittxuni, imma tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut jaqgħu se jneħħi ħajtu bideh dan, għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jien ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien m'iniex ta' din id-dinja. Kif qedtilkom jien intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: Dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità u jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma għallimni l-missier. U minn bagħtni huwa miegħi ma telaqniex waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Jien dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. F'din is-sentenza Ġesu ġabar l-iskop tal-ħajja tiegħu, tal-missjoni tiegħu, u dak li għamel mill-bidu sal-aħħar. Niftakru li fil-bidu tal-missjoni tiegħu, tal-ħidma tiegħu qalb-in-nies, kien qal jien ma ġejtx biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' dak li bagħatni. U dejjem baqa' jinsisti fuqha din li hu jrid jagħmel ir-rieda tal-missier. Fl-ort ta' Ġetsemani, fil-mument ta' tbatija kbira, Ġesu qal: Jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi ma mhux li rrid jien, imma li trid int ikun magħmul. Nafu li Ġesu hekk għamel fil-ħajja tiegħu, fittex dejjem ir-rieda tal-missier. Ma fittix dak li jogħġob lilu, ma fittix dak li hu komdu għalih, ma fittix li jagħmel dak li l-oħrajn qed japprovaw, fittex l-approvazzjoni, ma fittix l-approvazzjoni tan-nies. Anki meta ma qablux miegħu, fittex li jagħmel ir-rieda tal-missier. Bħalma naraw hawnhekk illum illi ma jistgħux jifhmu x'qed jgħid jew inkella ma jridux, imma ma jfittix li jogħġob il-dawk li qed jisimgħuh, imma jfittex li jagħmel ir-rieda tal-missier. Sa fuq is-salib, sal-mument tal-aħħar meta ta' lilu nnifsu għas-salvazzjoni tal-umanità, u għalhekk jgħid hawnhekk meta jintrefa' l fuq hemmhekk tarfu li jiena hu. Fil-mument tas-salib u fil-mument imbagħad tal-qawmien, hemmhekk der ċar l-iskop tal-ħajja ta' Ġesu u kif qiegħda
dan l-iskop mod sħiħ. X'jurina għal-ħajja tagħna llum? Jurina Ġesu li hu is-Salvatur tagħna, li hu li jmexxina, imma wkoll li aħna fil-ħajja tagħna nilħqu l-iskop ta' ħajjitna meta bħalu infittxu li nagħmlu dak li jrid Alla minna, li noġbu lilu. Dak hu li jagħtina tassew f'ħajjitna il-paċi u l-ferħ, u dak hu s-suċċess tal-ħajja tagħna. Ġesu għalhekk kallimna fit-talba tal-missierna li ngħidu hekk sikwit ikun li trid int ngħidulu lil Alla. Il għaliex meta jkun li jritu u meta aħna nagħmlu dak li jritu nilħqu l-iskop ta' ħajjitna. U għalhekk mhux li nfittxu dak li joġobna, sempliċement dak li joġobna jew dak li inħossu li għandna nagħmlu, jew dak li jagħtina pjaċir, jew dak li n-nies qed japprovaw, imma li nagħmlu dak li jritu. U fit-tfittxija ta' dak li jritu hemmhekk imbagħad insibu tassew il-ferħ u l-paċi f'ħajjitna. Ma jfissirx li meta nagħmlu dak li jritu l-affarijiet se jiġu kollha tajbin, ma jkollniex diffikultajiet u stess hawnhekk narawh kif meta fittex ir-rieda tal-missier waslitu sas-salib. U lilna wkoll kultant tfisser dik dbatija. Imma il-fatt li qed nagħmlu dak li jrid il-missier lilna jagħtina ħafna paċi fil-qalb tagħna u dak hu is-suċċess tal-ħajja tagħna. Meta aħna nagħmlu dak li jrid Alla. Kemm tkun ħaġa sabiħa li kieku filgħodu meta aħna nqumu filgħodu filwaqt nirringrazzjaw il-Alla tal-ġurnata ġdida nagħmlu din it-talba mulejni biex din il-ġurnata jiena nfittex dak li joġob lilek. Konvint li meta nfittex dak li joġob lilek hemmhekk inkun tassew is-suċċess ta' din il-ġurnata u tagħtini inti tassew il-paċi fil-qalb tiegħi. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira li huwa dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun mulej mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, kun mal-Knisja tiegħek ħalli tkompli x-xanda l-aħbarijiet tajba lill bnedmin kollha nitolbu. Llum waħda mill-festi nazzjonali ta' pajjiżna nitolbu għal pajjiżna, nitolbuk mulej biex tħarisna il-koll Maltin u Għawċin u tgħinna biex aħna naħdmu ħalli inħarsu u nożżu l-ħajja tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Nitolbuk mulej biex f'ħajjitna nfittxu dejjem dak li inti trid minna u hemmhekk niksbu tassew is-suċċess fil-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu mal-morda, nitolbu wkoll għal dawk li kellhom jitilqu anke mid-dar tagħhom biex jagħtu dan is-servizz fis-soċjetà u nitolbu wkoll biex il-mulej jkompli joħloq ħafna solidarjetà bħalma hawn diġà ħafna solidarjetà mħabba fost dawk kollha
li huma llum fi ħtieġa nitolbu. Nitolbuk mulej biex inti tkoppli tgħid il-familji tagħna dan il-mument, dan iż-żminijiet diffiċli li qegħdin ngħixu fihom. Nitolbu mod speċjali għall-familji fejn hemm il-problemi u speċjalment għall-vittmi ta' vjolenza domestika illi f'dan iż-żmien huwa żmien ikraħ għalihom meta jridu jqogħdu d-dar. Nitolbu biex huma jsibu l-appoġġ u s-sapport li jeħtieġu. Nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet, raba tagħna nies li nafuhom, nies li mulej sejħilhom għal għandu biex inti mulej tgħin ħafna lill-familji tagħhom il-faraġġ u tagħti lil dawk li mietu il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tibietek tajtna l-ħobbs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobbs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tibietek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Roħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nafrulek mulej is-sagrifiċċju tas-sliem biex fi ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib serħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll ma nanġil qaddisin kollha tiegħek infaħruk u fferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sienata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal kudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal kudu u jxorbu minnu l-koll
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li fija aħna nitolbu l-mulej biex tiġi saltnatu u jkun dak li jritu f'ħajjitna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif ret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-ikmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, għatina u Alla li tista' kollox naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistħoqilna nirċievu d-doni qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nselmu issa lil Marija bit-talba tas-Salve-Reġina, nitolbuha mod speċjali tagħtina dejjem il-paċi fil-qalb tagħna tgħinna biex bħala aħna nfittxu li nagħmlu dak li jogħġob il-Alla, ir-rieda tiegħu, u tgħinna wkoll biex nieħdu paċenzja, nagħmlu s-sagrifiċċji neċessarji ħalli nimxu mal-miżuri li nħarsu l-ħajja u s-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Bekk naslu fit-tmiem din il-quddisa, aħna nkunu magħkom il-lejla fil-5:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-quddisa u r-Rużarju. Infakkarkom fil-miżuri ġodda mħabbra l-bieraħ brabta mal-imxija tal-coronavirus li jesiġu minna li niqpaw ġewwa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux verament tal-bżonn, għall-ġid tagħna stess u tal-proxmu tagħna. Grazzi u nsellmilkom.